Ħbieb, illum ħankellem lil dawk in-nies Maltin li jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu u jagħmlu l-ħażin u ma twiddibhomx hekk. Jgħixu qishom bħala tindaħallix u ħallin nagħmel li rrid. Dina it-teorija, anzi l-prattika, ġaba kien l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat li xejn mhu xejn, kulħadd jagħmel li jrid, tini l-flus fil-bowt u ħallini ngawdi. Hekk rabbihom l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat lil ċertu laburisti. Jiena ħanejdilkom straight. Jiena għandi dritt fejn nara l-ħażin iwwitbu u hekk ħanibqa' nagħmel. Jiġifieri dawk in-nies fuq Facebook li minn għalihom jgħidu li jridu u mbagħad għax jien niġbirhom l-attenzjoni joqogħdu jgħajruni. Ħanejdilkom jekk Joseph Muscat kien ħalliekom dik il-libertà, libertinaġġ, anzi, mhux libertà, jiena mhux se nħallikom dik is-sitwazzjoni ta' libertinaġġ. Jiena rrid nagħallimkom kunu dixxiplinati u tagħmlu sagrifiċċju. Ara x'ġara għax ġilkow ta' Malta kif tatkom raskom u ta' farix tatkom raskom għax ma kontux id-dixxiplinati u tagħmlu sagrifiċċju. Jien personali għax indorri f'dawn l-affarijiet ma affettwani xejn u ma nkwitani xejn il-Covid. Imma intom iva għax intom dejjem rittu għamiltu rittu u tipprendu li tagħmlu tridu u ħadd ma jgħidilkom xejn u ħadd ma jwaqqafkom. Din hija teorija anzi prattika żbaljata tal-ex-Prim Ministru Joseph Muscat. Ovvja, u kien jħallikom tagħmlu hekk, idilkom il-flus fil-but tagħmlu tridu biex lejlu ma tindunawx il-qed tiegħu, kulħadd jaf x'għamel Joseph Muscat bir-rispett kollu leħ, orrejt fl-aħħar għax dan tagħmel kemm tagħmel ħażin fl-aħħar ħadd inkixef u ġew Joseph Muscat inkixef. Tajjeb? Issa jiena għandi dritt fuq Facebook nikteb lil ħoss. Jekk nara l-ħażin iva irrid iwiddeb bħala bniedem ċittadin Malti, patriot Malti. Jien nonqos minn dmiri jekk nara l-ħażin isir u ma nitkellimx dal-pajjiż. Din li tagħmlu tridu u kulħadd ma tistax tkellmu għax jibda jittejjeb fuq Facebook trid tinqata' għax miegħi hekk ħadd nibqa' magħkom. Orrejt, mhux se nċidilkom millimetru, insewwa jekk minn għalikom intom ħatamlu li tridu, okej? Mhux għax niġbdilkom l-attenzjoni tippruvaw twaqqgħuni għannejk. X'qed taħsbu li intom hekk? X'qed taħsbu li intom? Taħsbu li intom nagħlikom xi ħaġa? Taħsbu li intom ħadd beżżgħu lili? Insewwa ta' u nixtieq ngħid ukoll lil Sergio mifsud. Orrajt li qed jeddidni fuq il-Facebook. Li miegħi mhux se jitnejjek, orrajt Sergio. Inti għandek xi skop ġa moħħok biex ma tixtieq li x'in ir-raġuni, issa wasalt illum biex jeddidni u di mhux tiqafaw Sergio. Issa tkun taf mhux ġos ma rebejjer. Orrajt, ħalli jekk tipprova ddaħħak ma tibqax iddaħħak. Ifhimni, mhux se nagħmel għalik tajjew inti xi ħeba għax xejn biex ma taħseb li qed ngħiddek bħalma għamilt inti dalgħodu. Orrajt? Imma ħanejdilkom, ħanejdlek, miegħek ħadd ma jitnejjek u tittieħu l-ħaqek ħalli dal-qżies taħtaw fuq il-Facebook. Mhux qabda nies bla sinsla jitnejku b'ħadd ieħor jippruvaw li huma xi ħaġa li ma tistax tgħidilhom il-ħaqek qed jagħmel xi ħażin jew le. Din huwa l-iżball li għamel Joseph Muscat li rabbiekom hekk bla dixxipline u bla sagrifiċċju. Orrajt? U ma nistgħux nibqgħu sejbġa tal-pajjiż, hemm bżonn l-affarijiet jitranċaw. U jien hekk ħanibqa' magħkom fejn nara l-ħażin tagħkom
ħanejdilkom, ħoduwa kemm tridu kontrija, jien mriċċi kien bħalkom u beżja. Anzi dal-video l qed nagħmlu biex taraw min jien. Alright? Wal xejn tedduni lili, ħażin qed tagħmlu għax intom nisbeżżija dik li intom ċertu Malti, tibżgħu minn delkom. Mhux kapaċi tgħidu l-verità, taħbu l-verità u tgħixu fil-gideb u fil-fantażiji ta' moħħkom. Ma tistgħu qatt tkunu kuntenti minn ġew intom qatt. Għax min jikdeb u jgħix fil-fantażiji u ma jgħix ir-realtà ikun qed jgħix ħajtu bla sens. Alright? U għalhekk għamel dal-video biex min jaħseb li jien ħanħalli l-ħażin għaddej qed jarralu. Alright? U nubdu titnejku għax tafu li qed ngħid il-verità. Imma biex tidru sbieħ ma' ħaddieħor u timpressiraw l-ħbiebkom, tippruvaw twaqqawni għannejk, tibżawx. Imma jien qatt ma naqta' qalbi. Jien minni Joseph Muscat, alright? Inħalli ħaddieħor jagħmel li jrid biex jiena nkun nista' nqarraq u ħadd ma jagħti każi. Jiena bniedem sinċier, onestu umli u m'għandux xi jbażżani lili. Xejn m'għandux xi jbażżani lili, ħadd tkunu tafu. Jiena bniedem sinċir u kollox kif suppost nagħmel fil-ħajja. Allura ma nistax taqdru f'xi gidba. Tafu intom li tippruvaw taħduha miegħi fuq il-Facebook, kollha nagħtikom ħalqkom, kollha u tispiċċaw tiqgħu għaċ-ċajt u tippruvaw tiżżufjettaw. Hemm turu kemm intkom m'intomx kapaċi tlaħqu mal-sieni. U qatt mhux se tlaħqu miegħi. Insewwa. Alright? Dejja kif għallinkom Joseph Muscat, kif qed iħallikom Roberta Mela, ma tistgħux tibqgħu sejjem tal-pajjiż. Alright? U jien ħankun bniedem li neqfilkom nies bħalkom, jalla jkun hawn iktar bħalita u jiġu warajja li jeqfulkom u ma jħallux il-qsis tagħkom idejn il-ħadd ieħor. Nispora l ċar mela fi kliemi. Alright? Issa ħanħallikom. U miegħi toqgħodux titnejku għax inutli, għax jien għadkom ma taf kemm jien bniem sod ta' karattru sod, jien iddixxiplinat mhux bħalkom merħi, moħħni fil-kummedja u fil-ngħid għax mimli dwejjaq bħal intom mimli ndwejjaq, bekk tagħmlu li tagħmlu, ara jimniex imdejjaq, mhux qed ngħid li m'għandix problemi ta'. Alright għax saħħti mhux qiegħda sew, nammetti. Imma minn ġewwa mal-kuxjenza qiegħed paċi. Mhux qiegħed indannat bħalkom laqqas tafu x'tridu ċertu nies. Allura tippruvaw tidru sbieħ u fil-fatt ġaqalkom ikolkom dwejjaq kbar u depressjoni qawwija. Ħanħallikom bieb mela. Jalla tal-kliem x'tarrejtuh sew.